Il-Partit Nazzjonalista ġab il-bidla f'pajjiżna bil-ħidma effettiva tiegħu u jekk fit-8 ta' Ġunju turu fiduċja fil-kandidati tal-Partit Nazzjonalista se tkompli ħidma fl-interess tal-poplu Malti u Awċi kollu. Dak kien il-messaġġ ewlieni tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone, tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, kif ukoll tal-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Anthony Sammut waqt id-diskorsi tagħhom fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone sostna li pajjiżna jixraqlu aħjar bi gvern li jkollu viżjoni fit-tul u qal li l-elezzjonijiet ġejjin f'mument kruċjali dan hekk kif qed ngħixu realtà fejn il-Partit Laburista qed inaqqar mill-poter tal-kunsilli lokali. Hawnhekk huwa sostna li kull darba li l-kunsilli lokali tonqsilhom is-saħħa qed tonqos is-saħħa tar-residenti tal-lokalità u għalhekk ir-residenti jridu jifqu lill-gvern u dan jistgħu jagħmluh permezz tal-vot tagħhom. Wasal iż-żmien illi nażlu dak li hu l-iktar importanti fi kliemna, fehminna, fil-mod kif nippjanaw, fil-mod kif naħsbu. U jekk tassew nemnu, kif jinċert li nemnu, illi l-ebda partit mu ikbar mill-pajjiż, allura s-sejħa tal-pajjiż hija ikbar minn kull sejħa oħra. Kif inwieġbu għal dik is-sejħa issa jiddependi minna u minna biss. Waqt id-diskors tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino qal li l-prijorità tal-Partit Nazzjonalista hija li fil-lokalità ikun hemm rappreżentazzjoni xierqa b'interess wieħed dawk tar-residenti. Huwa sostna li ż-żewġ MPs fisem il-Partit Nazzjonalista ġabu unur kbir lil pajjiżna u jekk hemm manuvri sabiex jiċċensuraw il-ħidma tagħhom, il-Partit Nazzjonalista se jkompli jwassal il-messaġġ sħiħ tagħhom fl-interess tal-poplu. Intom jixirqilkom sindki u kunsilliera illi għandhom interess wieħed, l-interess tar-residenti u ta' ħadd iktar. U għalhekk inti irrelevanti x'partit politiku tħaddan, wara 8 ta' Ġunju jixraqlek kunsilliera u sindki tal-Partit Nazzjonalista li ħajgarantixxu li jiddefendu l-interessi tiegħek. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Anthony Sammut sostna li pajjiżna għandu oppożizzjoni effettiva iżda issa għandu bżonn gvern effettiv, gvern li jġib l-interessi tal-poplu Malti u Awċi l-ewwel u dan jista' jagħmlu il-Partit Nazzjonalista. Apparti minn hekk waqt id-diskors tiegħu Mark Anthony Sammut kellem fuq il-ħidma li jagħmel il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar sena fost l-oħrajn li ġab lura l-isptarijiet u li għadu għaddej b'ħidma sabiex jinġibu lura l-400 miljun euro. Kienu wkoll il-Partit Nazzjonalista li rnexxielu jwaqqaf l-abort milli jidħol f'pajjiżna. Is-sena l-oħra wkoll irnexxielna naraw li ssir inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofija. Wara li l-Prim Ministru bl-aktar mod skiet fil-Parlament kien qal li kemm idumu din l-inkjesta ma ssirx, imma saret. Saret grazzi għal ħidma tagħna, saret grazzi għal pressjoni tal-familja ta' Jean Paul, saret grazzi għad determinazzjoni ta' ommu. Waqt id-diskors tiegħu wasaħaq li fit-8 ta' Ġunju li ġej il-poplu għandu opportunità sabiex juri li mhuwiex kuntent bid-direzzjoni li qabad pajjiżna billi minflok juri fiduċja fil-kandidati tal-Partit Nazzjonalista li lesti li jsemmaw leħinhom għar-residenti.